Signori, nsemmilkom il akom a program Flusec. l lum ser nibdew billi nitkelmu fuq il-sigurta online mal missidna ta'na Laura Gawċi. Fittini parti tal-program mumbat għan nitkelmu fuq il-suq lokali, il-bonds partikolarment fil-suq lokali ma' klejtin xikluna. Ser nibdew ma' Laura Gawċi. Laura, nselim lek un il-eka program Laura, suġġetta l-lum, suġġett topiku, bħalissa um, saret tema importanti di -ta sigurta online. Ħafna li għax ħafna nis qed u jużaw ħafna il-komunikazzjoni il, fuq l-internet u dawn l Forsi nibdew billi tajdilna sigurtà online u għaliex uh, xie importanti. Mela, bazzikament, segur ta' online hija meta ta' persuna tiħu l-passi neċessari sabiex ti' proteġi l-informazzjoni taħħa u li l-anfisaf l-dinja online. Ija essenziali fid dinja tal-lum, specialment minħabba li kule hija ija esposta għal-din il-teknoloġija u l-internet. Nibdew eżempju me li l-lum il-ġurnata jużaw il-tablets biex jilabu kif u għol għall-skola. L-adolescenti u l-adulti u kol jużaw social media, zempju għad divertiment u komunikazzjoni. Naraw u kol l-użu tal-online shopping, kif semmejt inti, ktar kmini, u kol il-ħlas tal-kontijiet li jissir online, ħafna mid-drabi l-lum il-ġurnata. Narwu kol anka li l anzjani dew jużaw iktar l-internet, specialment waqt il-pandemija. Jużaw l-internet biex jikomunikaw ma' rabab. Ezzat, kem Malta u kem barra minn Malta. Bek nistam ni konfermaw li d-dinja online jasplorata min minn kulleta il-lum il-ġurnata. Fis-situazzjoni li, li jedin fi mbuttat buttat ħafna l-użu tal-internet, ta eżempju naraw ħafna servizzi governativi li għedin jidżu il-reklamati ID tul il-pandemija. E Kif kol naraw ħafna l-użu tal-videoconferencing li kienet em, jihuħafniktar popolarita kem għal-meetings fuq iċxol. xol Ezzat, għax me ta' ma bdewx jattendu fl-uffiċi, kullħat beda' eżat. b'dan il-mot. Unarawu koll anka servizzi bħal servizzi ta' s em li l speċalisti eh, tkellimom tru' eh, video koll, minnflok tmur fl stess. Issa bħal kollox mill-ħazin taħħaz, fortunatamente irridu noqdu attenti ħafna nistaw niġu skemjati online. Mm -hmm. em, dan jista' jkun jew eżempju eh, konna xi dettalji li jiġu eh, skopruti mingħand eh, hackers eh, eh, pal usernames u mm -hmm. l-passwords kif ukoll eżempju eh, eh, niddowlow xi malware il computer virus u xek li jista jaffetwa. <laughs> um, u dan jista jaffetwa l-performance tal computer um, kifu kol jista jinstara anka informazzjoni fuq il tana. taħna. ra din informazzjoni li n'użaw um, regolarment min fuq l-internet u kif nistaw nżommu sigura? Um, diversi modi kif nistaw nżommu l-informazzjoni tana sigur. l-net billi ma nafsux fuq links li ta' e mail w SMS li ma konniex qegħdin nistennew. Ħafna mid-drabi dawn it ta' links li ma nkunux qegħdin nistennew, ħafna mid-drabi jkunu scams. E modi kif dawn nistgħu narfuhom. Normalment links ta' skams ikunu imbidlin xi li minn taħt il-lajn taħsibhom awtentiċi. Se jekk tħares lihom fid-dettall tirrealizza li ma jkunux. Eżempju jkollhom xi itri miżjudin jew it neqsin. Anka jkunem mm -hmm. drabi fejn i bidlu xie itra moħra um, jew ma xie numru simili li der min taħt lajn vera simili. Um, importanti u kollin użaw passwords li ma bsaħhitom. Um, Meta n password għal xie account online, um, il-passwords eja mandom ikunu min tal-in-ast min karat ritual uh, jinkludu kemm itri kapitali uh, użar, uh, numri u simboli. Em, idealment, password u kol ma għal iktar minn 60 ġurnata u nibdlu. Titbitlu ġeferi, titbitlu. problema biex tiftakar romba. No? <laughs> Issa naslu għal jadik. E, Aparti minnek, password mandu xikun l-istess għal sistema uħra. Għannu n'użaw passwords differenti. Issa kif sejmajtin għif għan niftakru Għal <laughs> dikem soluzzjoni. Għem dawk li jizistu password volts jo okay. password managers. Issa fihom dawn tista' save l-passwords tiegħek u bad jekk ikollok bżonnhom tirreferi għal dal password vault. Issa il password vault biex taċċessa ikollok dan jsejħulu l-master password li kull ma trid tiftakar huwa dan il-password. Eżatt. Ok, għalmenu. Issa apparti minnek... hekk dawn il-password vaults ikunu e, sikuri sekur ħafna, e, e, jieġi firi e, passwords mux ħajkunu jistawin, raw min xaħat li mandu xaċċess għalih dan il-password vault. Issa, xtaqt e, nsemmi u kolli, li il-passwords manni niktbuhom fuq fu e, karti, l inżomuwom għom l computer kella fuq xie dokumenti fuq il l-computer. Emmin, eżempju, kollu spreadsheet bil-lista tal-passwords tijaw. Danu, damu wix mod sikur kif izzom il-passwords tijak. Tamminu koll, semmi jek tkun trid tikrea password, b'saħħtu ħafna mill-password volts ukoll jistgħu jirrakkomandaw l password b'saħħtu li tkun tista' inti waqt li tkun trid password. Hemm ukoll dawk li nsejħulhom passphrases, dawn huma passwords li minflok ikunu osra jkunu ma minn frażijiet. Okay. Issa importanti li dawn il frazijiet u mbagħad inbidlu xi xi partijiet minnhom eżempju naqilbu ittra ma xi numru ħalli jkunu ktar komplessi u iktar diffiċli biex għataw. Eżempju jekk tkun ħadd ikreja xi password għal xi account tal-online shopping tal-ikel eżempju tista' tikrea password ta' xi tip ta' li tħobb bil-frażi tgħid xi li għandha x'taqsam. Eżempju tibdel innu litra E ma numru lita Iktar ma tkun kreattiv iktar aħjar ovvjament. Għaxi jisibu għaktar diffiċli biex umbaċ. Um, l-użu tattu factor authentication u kollu għu importanti ħafna. Da laħar uh, ħafna nka fuq mobile. Iva, mm -hmm. iva. Uh, dan bazikament u għu minn password u jkollok u koll um, biometric li kun facial recognition, jew nkella fingerprint, jew nkella xikod, jew approval min security. Mm -hmm. Mm -hmm. Issa, bħala, se inti qabbel iktar kmini semmejt li għaw ħafna skams fil-fattat mm -hmm. nisimaw u koll l laffariet li għat jidru jiskam Xi Xie forsi tajdi nnax ta' skams zawn il-lum il-ġurnata? m diversi, pero l-iktar popolari <laughs> eh, li, li naraw ma dawk tal-fishing fejn Persuna scammer tibgħat e-mail li t-kopja e-mail ta' kumpanija oriġinali. iżda kollha links li kunu jiddiretta għal website fake u fija jitolbuk daħal id dettalji tijak li u ma jisir u għan u jużawa biex jatċessa il konti jittijak. Importanti li jek ta' għal skem ta' dan it tip li t-kuntatja l-account holder tijak U ta' iddilom bliġaraħalli mm -hmm. kunu jistawidu l-passi neċessari kif u koll importanti l-impidlu l-password jek iġridan. U jek natu għankab um, detali tal-kards bankari li jenal u l-kards tal-bank aġna un jibgħaw jiprufaw jaddu transactions. Mm -hmm. Mm -hmm. Um, simi tal-fishing għemmu koll l-smishing dan u għafen l emmer me flok email juża SMS. Okay. U um, batna ra u koll il fishing li huwa voice phishing fejn l-skammer iċem pillek biex lek, bi lek e, l istess informazzjoni bazikament ma jitlobi wijlek e, fuq mm -hmm. um kol. Un batem kol skam sofistikata oħra li għal l-spoofing. Dinija, meta l-skammer jina xilu jikopja l-email adres tal-kumpanija u jġider li l-email indbat mil-kumpanija stess. Meta fil-verita ma jkunx minnu. Dawn iktar diffiċ li biex tarrafom daw dawit tip ta skams. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Pero hemm modijiet kif tista' tinduna mill-links ikollhom it-triq sin, eċetra, kif semmejt qabel. Qed rabu kol skems li jużaw il-lingwa Maltija l il-ġurnata biex ikunu iktar kredibbli. Però dawn iktar faċli għalina biex naqbduhom għaliex ħafna mid-drabi grammatikali u ortografiċi. Mm -hmm. L-Fatqan, sen saqsik, meta t-rġiviexie messagġi bħal dawn, kif ti, inti semmejt li kunem xikarratriwek, l-autentiġi ta' tal-messagġ, kif, kif ti sta, xandek ta' biex? L-iktar mot faċ li li t-determina jekk verament skam u għab t-ċempel, il-kumpanija direttament u t-istaksijom jekuwix autentiku jawle. Battu ma jkunu jistaw jivverifika u il-ġenwinita tal-messagġ. Fi kif ikollok ma l-in la laħjarri ċemper ma t-ikrufa ta' menn xej. Issa, għabelna nal uċtaq xtaqtin saqsijik xparir inti ta' ti l tel u l-semmija ta' dwar il online. L-unika parri l-nistanati għu għalli uqdu għattenti ħafna l-informazzjoni li jitfaw online. L-informazzjoni għanna n-hduħsiba bħalma n-hduħsib affarijiet materjali, bħal ċuvifet ta' dar jew tal-karotza. Kumpanijji seri għatma jitolbu dan il tip ta' informazzjoni fuq il-telefon jew SMS jew email. bekk għanna uqdu għattenti. Grazie ħafna Laura ta' dik l-informazzjoni verament interessanti u fuqta u kollax kif għadnaqabbella tisiru ħafna minn dawn l-iskams. Grazie ħafna tal-li kont mana. Ser għamlu waqfa ta' ftit minuti, jibqaw mana.